L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-Ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Eżis telespettaturi ta' F-Living Channel, nilqakom għal dan il-programm Il-Verità. Il-programm diġà wasanna fit-8/1. Qed jgħaddi żmien u jalla dawn il-programmi qed jinżlu ġol-qlub tagħkom għax dak li jrid il-mulej li intom tiftħulu qalbkom. Tinsewx tippreparaw il-Bibja, ħalli jekk ngħidilkom xi ħaġa mill-Bibja tarawha intom bajnejkom stess u tibdew tużawha ma tħalluwix fuq l-iskaffa. Infakkarkom li għandi l-paġna tiegħi fuq Facebook u koll daw il-programmi qegħdin ukoll fuq YouTube tal-iskeda tal-ħarifa aw tal-spring tar-rebbija, insejt il-Malti għal-mument, imma insomma din taraw li jien m'iniex perfetta. Ħadd mhu perfett li f'Kristu għalhekk kellu jinżel mis-sema għalina il-perfett għax hu seta' jkun is-sagrifiċċju għalina. Mingħajr Kristu ma nistgħux immorru ngawdu is-saltna tal-missier. Xi ġmiel fetħilna din it-triq b'xejn, ma rridu nħallsu xejn, xejn. Kollox b'xejn. Mela, ħalli ngħaddu x'għandna ħafna xi ngħidu llum, għandi mistiedna wkoll speċjali, oħti fil-mulej, imma nixtieq naqralkom u norikom feature fuq dan. Ma l-ewwel ħanaqralkom din. Minn Ġwanni 15, kapitlu 15, minn vers 18. Mhix xajta li tkun tajt ħajtek il-Kristu, imma verament sabiħ li tkun tiegħu. Mela, minn vers 18. Jekk id-dinja tobodkom, kunu għafu li baditni qabel ma batet lilkom. Daqt titkellem Ġesu. Kieku intom kontu tad-dinja, id-dinja kienet tħobbkom bħalma tħobb dak li hu tagħha. Iżda billi m'intomx tad-dinja, għax jien ħriġtkom mid-dinja, id-dinja tobodkom. Mela kif ħariġna mid-dinja? Għaliex ċerti affarijiet u mbagħad dawk il-ktajjen li kien għalaqna fihom ix-xitan. Dak inkun ħallejna minnhom u ċerti affarijiet u mbagħad dnubiet. Vera nagħmlu l-iżbalji imma ċerti dnubiet ma naqgħux fihom bis-saħħa tal-Ispirtu Santu u hemm il-maħfra. U aħna l-Ispirtu Santu jgwidana nkunu nafu li ħanamlu ħażin. Mela, ftakru, ħankompli minn vers 20, ftakru fil-kelma li għedtilkom. Il-qaddej mhuwiex akbar minn sidu. Jekk ippersegwitaw lili, għad jippersegwitaw lilkom ukoll. Jekk ħarsu il-kelma tiegħi, għad iħarsu tagħkom ukoll. Imma dan kollu qatt jagħmlulkom minħabba f'ismi. Għax huma ma jafux lil dak li batni għal-missier qiegħed jgħid. Kieku ma ġejtx u ma kellimtkomx, ma kienx ikolkom ħtija, imma issa m'għandkom skuża
ta' dnubhom. Min jobot lili, ibez dan, jobot ukoll il-missieri. Iġifieri min jgħid jiena nemmen balla mbagħad ma jemmenx f'Ġesu. Għax huma l-istess ħaġa. Kieku ma għamilx qudiemhom l-opri li ħadd qatt ma għamel, ma kienx ikollhom ħtija. Iżda issa raw bajnejhom u baqgħu jobodu sew lili u sew lill-missieri. Imma dan ġara biex iseħħ il-kelma li hemm fil-liġi tagħhom. Kien qed jgħid għall-Fariżej u s-Seduċeju, imma anke qed jgħid għalina wkoll. Fuq xejn baduni, għax dawn il-kliem ikunu diġà nkidbu bil-profeti fit-Testament il-Qadim, għax hemm il-futur hemmhekk ukoll. Issa raw xi ġmiel. Vers 26. Meta jiġi d-difensur li se nibatilkom mingħand il-missier, l-Ispirtu tal-verità u għall-Ispirtu Santu qed jgħid li ġej mill-missier huwa jixhed għalija kif jien qed nixhed għalih. U intom ukoll tiġdu għax intom kontu miegħi sa mill-bidu. Qedtilkom mhijiex ħaġa faċli għax iva niġu persekwitati, ngħaddu minn ħafna dbatijiet. Imma nirringrazzjaw il-ħanin Alla li aħna l-Maltin qegħdin ġo Malta f'pajjiż demokratiku. Araw f'dawn il-pajjiżi minn xiex jgħaddu Kristjani insara bħalna li jemmnu f'Ġesu Kristu. The right to believe is a fundamental human right. Yet around the world, millions of Christians are denied this freedom. Worse, they are actively persecuted because of their faith. Every year, Open Doors publishes the World Watch List to wake up the world to the 50 countries where Christians face the most extreme persecution. And here are the top 5 countries on the list. The most dangerous places in the world to be a Christian. Number 5. Pakistan. Christians in Pakistan are facing unprecedented levels of violence. At least 160 Christian buildings were attacked in 2017. Over 700 Christian women and girls were forcibly married. Convert to Christianity from Islam and you bring shame upon your family. Speak up for your faith and you run the risk of being imprisoned for blasphemy. For most Christians in Pakistan, life is lived on the margins, ostracised, denied education, and restricted to the dirtiest, least regarded occupations. At number 4, Sudan. The government wants Sudan to be a fully Islamic country. Converting from Islam to another religion is punishable by death. The government has arrested or intimidated many Christian leaders. At least 20 churches have been closed, and if you protest, as some brave pastors have done, you are likely to find yourself arrested on trumped-up charges. In the conflict-torn Nuba Mountains, Christians have been indiscriminately targeted by government security forces. Number 3. Somalia. If you are even suspected of being a Christian in Somalia, you could be murdered on the spot. At least 23 suspected converts were killed last year. Christians are not only targeted by violent Islamic militants, but also by their own families and communities, ashamed by what they see as a betrayal of family and clan. So becoming a Christian in Somalia means choosing a life of intimidation, harassment, and even death, which is why Somali Christians keep their faith as secret as possible. Afghanistan is number 2 on the World Watch List. All Afghan Christians are secret believers. If you are discovered to have left Islam, then you could be arrested or beaten up. Your house or business might be destroyed. You might even be killed. Some converts are even classed as insane and sent to psychiatric hospitals. At number 1, for the 17th consecutive year, North Korea. The leaders are worshipped as gods, and Christians are considered enemies of the state. An estimated 50 to 70,000 Christians are imprisoned in brutal labour camps. So to follow Jesus here
means risking everything. If you are fortunate enough to have a Bible, you must keep it hidden. You must hide your faith. Don't even tell your children in case they accidentally tell their teachers. And if you are discovered, then not only you, but your whole family will be sent to a labour camp. Around the world, persecution against Christians is becoming more extreme, but the church is growing. In the face of violence and cruelty, in situations of intolerable pressure and hostility, the persecuted church is not merely surviving, it is active and alive. This is our family, and they need our long-term support. For over 60 years, Open Doors has stood shoulder to shoulder with them. Our underground networks smuggle Bibles and literature, offer legal advice, train church leaders and other Christians, and provide vital practical support, such as trauma care and emergency aid. In too many countries, Christians have to keep their faith secret. We don't. Will you share their struggle? Will you wake up the world to the reality of persecution? Because your prayers, your gifts, your voices are needed today more than ever before. Għandhom bżonn it-talb daw in-nies nitolbu għalihom ħafna. Aħna l-insara ma ngħaddux minn hekk, imma nista' ngħid jiena meta tajt ħajt il-mulej u bdejt inxandar ukoll fuq ċertu programmi u hekk, ġejt persekutata, kif tgħidha? Persekwitata. Hawnhekk għandi ħdejja lill-oħti Charlene li sa nitkellmu fuq is-suġġett verament sabiħ, imma ħankompli ngħid naqra ħaġa fuq din. Fil-fatt għal-bidu laqas il-familja tiegħi ma setgħu jaċċettaw għal-mama li jiena qiegħda mas-setta tax-xitan. Nies jitkellmu fuq ir-radju fuqi, anke studenti tlift milli nagħllem jiena ġifieri ngħaddu, nibqgħu ngħaddu u bekk jiena nkun naf li jiena dak li nemmen huwa l-verità. Ġesu qalilna li kif ġara lilu jiġri lilna wkoll. Imma tengod li qegħdin ġo dan il-pajjiż li għall-inqas mhux joqtluna. Ma jimpurtax, aħna rridu nibqgħu għaddejjin fil-fidi soda tagħna. Jiena dan li saħħaħni lili li jiena naf li sejra ngħix għall-eternità mal-mulej. Għax kieku għalfej dan l-intrigu, għalfej dawn il-programmi. Jiena mhux għalija qed nagħmlu dal-programm, imma il-paċi li għandi f'qalbi jien u jiena din hija weda minn għand Kristu li bil-fidi tiegħi ħankun hemm u nixtieq li intom tgawdu lill-Alla l-eternità għal dejjem. Ġifieri araw naqra x'qiegħed jiġri fid-dinja kif diġà rajtu. Jiena rrid ngħidilkom ħalli tkunu għax aħna nieħdu kollox for granted. U dak li jiġri li ma napprezzawx dak li jkunu għaddejjin minnu. Mela, diġà introduċejta lill-oħti fil-mulej, Charlene, ħabiba kbira ta' Isadora, li kienet Isadora li waslitek għalant il-mulej. Tittejdinna naqrek fil-qosor x'kont taħseb inti qabel. Iva. Minn dejjem kont spirituali ta' ġifieri, minn dejjem kont infittex. Dejjem kont nemmen li hemm Alla, ġast ma kellix relazzjoni miegħu u ma kontx isni ma kontx naf fejn naqbad immur. Bad kont għaddejja minn żmien ftit diffiċli, kont waħdi ħafna. U kont nara li l-Isadora kienet ilha tagħtini l-kelma. Imma u naħseb rajt id-differenza f'Isadora minn kif kienet qabel. Darba minnhom kienet ilha tagħtini l-kelma u kont ili anke waqħaċċajt kif qatt inti, kont waħda minn dak li nippersegwitakom. Kont waqħaċċajt, nara minn kollox kif ħan iddiskredita dak kollu li qed tgħid. Imma darba waħda niftakkarni vera kont qiegħda f'mument vera low, fajti vera hekk ħażin. Ħawwaqfek nara xejdu Isadora minni. Isadora forsi għal min ma jafx hija t-tifla tiegħi. Ġifieri li jagħmlu żmien l-iskola flimkien torqdu għandi wkoll. Iva. Ġifieri tal-familja inti. Imbagħad kont rajt li Isadora darba minnhom ċempli la telefon u vera u ferħeddin kellha ferħ fuq hekk dakinhar. Għajt ħares li għat jena b'din minn għalija għaxan jena nħafna knowledge, nħobb nitallem,
għandi dal-affarijiet kollha, u xorta minix kontenta, u din bil-ftit li għandha Zadora vera kapaċi tkun kontenta anka bil-ftit. U dik xi ħaġa kienet laqtitni ħafna. Mbagħad insomma minn hawn minn hemm bdejt niġi l-Knisja, iltqajt mar-raġel tiegħi wkoll hemmhekk kelli iktar leverage biex immur l-Knisja. Imma insomma tibda kieku ma kontx inkompli, mbagħad ovvjament dejt niskopri l-verità. U kienet qalbek għal-mulej. Mela, u llum il-ġurnata inti it-teacher l-allima tas Sunday School, biex tkun din is-Sunday School. Mela, fejn morru s-service, it-tfal wara li namlu wkoll il-praise and worship. Praise and worship, ġifieri flimkien magħna hawnhekk hawn it-tifla tagħha wkoll. Joy. Joy. Qed tisti Joy. Eħe, u m'għandikx għalfejn taħi, qegħdin at home hawnhekk araħi fuq is-sufan u mazzija fil. X'inhi ħelwa. Mela, hemmhekk nagħmlu praise and worship xi jkun. L-ewwel nagħmlu kważi 3 kwartin faħru l-mulej bil-kant. Ikun hemm naqra preaching qabel sermonett żgħira. Sermonett, eħe, biex il-pastor jintroduċi wkoll kif sa tkun il-pretka, u mbagħad ikun hemm ikonna wkoll nieħdu mill-ikla tal-mulej, il-ħobs u l-imbit, bit-tfal magħna, ikunu dejjem magħkom, u mbagħad wara it-tfal kollha ikunu miġburin fis-Sunday School. Fis-Sunday School. Fejn hemmhekk inti bħalissa qegħdin naraw koreografija minn tagħhom. Dejja waħda mill-affarijiet li nagħmlu infatti. Nagħmluhom isfin barra l-kelma talla, sintendi. Imma għax hawnhekk qed narawhom jisfnu, tgħidli x'għandha x'taqsam di mal-kelma talla. Għax aħna l-fokus tagħna hija l-kelma talla. Ġifieri fl-ewwel qabel kollox is-Sunday School ma jimpurtanix kemm jafu jisfnu, ma jimpurtax kemm jafu jkantaw, avolja huma talenti huma importanti, naħseb l-iktar ħaġa importanti hija li tagħlimhom iħobbu l-Alla, isur jafu l-Alla u jgħixuha il-kelma f'ħajjithom. Mhux inbilli nagħlmuhom bil-klim biss, imma li nagħlmuhom f'azzjonijiethom ukoll. Imma dik kienet ħarġet minn lesson li għamilna fuq il-parabola tat-talenti. U kemm importanti li aħna nkabru u ninvestu fit-talenti li tagħna Alla. U bis-saħħa Zadora tagħmilhom il-koreografiji. Napprezza ħafna, għandha talent kbir għalija dil ħaġa xina ma ninqalax tini nagħlem imma tinix dawn l-affarijiet. U tgħinhom biex u dawn huma diski Kristjani. Allura tfal li llum il-ġurnata drab ħafna visual intake u bdew jisom jitalmu l-iskrittura tramite id-diski li qegħdin. Tista' sur direttur forsi tiftaħ naqra s-sound biex nisimgħu hawnhekk għadhom żgħar ħafna. Iva. Din naħseb l-ewwel waħda. Kif qegħdin naraw il-kanzunetti mill-outreach li nagħmlu. Stidinna nies barra mill-Knisja, outreach ġifieri meta aħna mmorru nagħtu l-kelma lil nies li biex intu naqsmu l-kelma magħhom. U din kienet peress li kienu tfal għadhom żgħar, qed deċidejna li nistidnuhom il-Knisja. U tfal kienu stiednu huma grupp ta' nies barra mill-Knisja, ġifieri n-nies li huma jixtiequ li jsiru jafu l-Alla lil Ġesu. U stidnuhom hemm u ġabnihom hemm u konna ġifieri apparti din iż-żifna kienu qraw l-iskritturi, kienu qasmu ġifieri l-kelma man-nies. Kienet vera ħelwa dik. Ħafna. Mela inti, meta tkun qed tallimhom, mela, qegħdin jgħidulna li dja għadda il-ħin tal-ewwel parti. Ħanna dwar riklami u nkomplu fuq dan is-suġġett għax verament huwa interessanti għax it-tfal huma l-futur tagħna u jridu jkunu wkoll huma sodi fil-mulej, rridu waslulhom il-kelma għar-riklami. Il-verità tibqa' dejjem.
L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Nilqakom għat-tieni parti ta' dan il-programm it-tmien wieħed li qegħdin nitkellmu dwar is-Sunday School. X'jiġri meta it-tfal tagħna li jkunu hemmhekk waqt is-service niġbruhom u x'nalmuhom. U sintendi, Charlene, inti tallimhom biss mill-kelma talla, mill-Bibja. Issa jgħidulek il-kbar li għax tqila l-kelma talla. Jien nara exciting, jiena nħobb nagħllem, ġifieri qiegħda ħafna f'qalbi. Li jien nagħmlu, pereżempju aħna hawnhekk qed naraw wara ritratt taż-żgħar, dawk hemmhekk kien tkellhom xi 3 snin. Miż-żgħar nibdew, eżempju qed nagħmlilhom il-lesson fuq The Armor of God. F'Ephesians qiegħda din. X'għandna fl-Efesini. X'irridu nilbsu, rridu nilbsu. Biex nipproteġu ruħna pa' speċi kontra bħala fil-gwerra spiritwali li hija parti mill-ħajja tagħna. U dik ġifieri hemm għamilta ġifieri bi crafts, il-tfal il-kbar eżempju jiktbu għax jifhmu iktar jistgħu jaqraw, imma nipprova x'jien għandi tfal minn 3 snin sa 14. Ġifieri rrid qisni nagħmel adaptations skont il-bżonnijiet. Din ir-reward chart. Għax il-behavior hija importanti. Importanti ħafna l-Bibja tgħidlek li d-disciplina hija importanti immens. U din insomma parti mir-rewards tal-obbedjenza, meta jkunu bravi nagħmluhom nikbu isimhom u jkun hemm insomma nagħmlu l-werqa fuq is-siġra. Dawna ftit mill-crafts li għamilna dina parti minn aħna resurrection period ngħidulu l-Easter biex jifhmuna n-nies. Resurrection Day, aħna minflok ngħidu Easter. Dik kienet vera sabiħa, dina ħadnihom is-sena l-oħra u ħadnihom jaraw xi ħadd jagħmel il-klej. Ir-raġuni hi illi fil-Bibja miktub illi aħna qisna t-tafal. U Alla huwa fidejn Alla. U Alla huwa dak illi jaħdem it-tafal. Bażikament femek, u di vera kienet lesson interessanti għax tispjega l-kelma tal-lażat. Biex taġina laġina din somma t-tafal, vera kienet qed titfa' ħafna pressure u sabbata bdiet u tagħmel. Imma l-punt kien dejt nipprova nfehmhom illi Alla kultant tgħaddi minna sitwazzjoni diffiċli biex joħroġ minnek u jixxejpjak kif jixtiequ. Alla ħjar tagħna, mela. Din hawnhekk hawn ġoj ma' ħuha u waħda mit-tfal tiżadora. Waħda mill-attivitajiet kienet din, konna ħadnihom il-water park, konna ħadnihom jieħdu bħala parti mill-fellowship. Din hija dipinġi ta' ġoj. Din hija prosit. Skont ġoj. Titfehmu ftit Iva. Ma trix tistħi. Mhux inti penġejta inti titfehmilna. Il-lami kemm għamiltlu kuluri hemmhekk. U jidħak. Iva, with a smile. Żgur, għax min jaf x'għandu bikom, it-tfal bil-innoċenza tagħhom. Iva. U inti tkellimhom tgħidhom bambin. Le, fil-Bibja m'hemmx bambin. Eżatt. Ġesu twieled u kiber. U fil-glorja tiegħu ma baqax bambin. Meta ġifieri le. U kreja d-dinja u kien mill-bidu. Huwa Alla. Qiegħda fil-Ġenesi u hija riflessa f'Ġon. L-ewwel kapitlu. Li Ġesu kien hemmhekk sa mill-bidu. Le Ġesu fajnejn it-tfal aħna ngħidulhom li huwa Alla. Nagħlmuhom fuq Alla, fuq Ġesu u fuq l-Ispiritu Santu. U kif qedtlek l-importanti huwa li nagħlmuhom anke kif jipprattikaw il-Bibja, ġifieri anke l-lessons nagħmilhom prattiċi ħafna.
u nadottom ħafna l-bżonnijiet ta' tfal. Skont jekk naf li hemm tfal li għandhom bżonn jinnaf ċertu għajnuna anka inkoraġġiment kultant. Ġili tara tfal ikunu ftit discouraged jew għaddejjin minn ċertu eħe. Il-bibja tik ħafna biex tolli. Iva. Jiena dik waħda mill-affarijiet li nuża ħafna x-tfal qed jikbru għadhom fil-formation period. Jiġifieri inti iktar da bħal pjanta ħattija ilma sabiħ, ilma tajjeb u nadif ħatikber sabiħa. Imma jekk ħattija ilma maħmuġ, ħatmut. Jew ħatkun korrotta ngħidu hekk. Allora nipprovaw nittemaw anke jista' jkun sibiet pożittivi li kollha qegħdin fil-Bibja. Mhux affarijiet ta' New Age daw biss. Eżatti. Daw ġejjin jiġifieri mill-kelma talla. Il-kelma talla tgħidlek li Ġesu ġie u ħaffirlek id-nubiet. We are redeemed. Li aħna salvati. Li aħna tfal talla. Li aħna eredi. Lami. ħafna affarijiet li jgħidlek li aħna għandna vittorja. Eżatti. Jiġri x'jiġri, kemm il-ħajja hija diffiċli, forsi għalina l-adulti aktar. Imma isek tippreparhom. Imma għaw tfal li qegħdin jgħaddu minn batijiet illum il-ġurnata u ħafna separazzjonijiet. Imma nkal dawk li forsi mhumiex ittihom l-għodda, jien nemmen ħafna li tfal għodda għandhom bżonn. Mhux ittihom il-ħuta, ittihom il-qasba ħajja tal-mistad. Eżatti. Ġifieri nemmen li dik l-għodda l-qudiem tiswilhom biex meta jiġu jaffaċċaw sitwazzjoni diffiċli. Jgħidu wara, xtajt il-Bibja, jew jiftakru f'dik il-frażi fi-skrittura partikolari li ttihom dik naqra hope u li ttihom il-kuraġġ li jkomplu. Eżatt. Attimitani. Joy, x'sa tgħidilna fuq Ġesu inti? X'tieħu gost waqt is-Sunday school? Tisfen eħed, u meta tkun qed tisfen, inti għal min tkun qed tisfen? Għal-Ġesu. Brava, għal-Ġesu, mhux biex tidher inti, vera aħna mbagħad inċaxpulkom, imma intkom dak il-ħin tkunu qegħdin tisfnu għal-Ġesu. Brava, u x'aktar, u x'titalmu iktar waqt is-Sunday school? Nikdbu, nitalmu żjed fuq Alla. U x'taf fuq Alla inti? Sejda bl-Ingliż. Tibża xejda bl-lingwa triq. Għax aħna nitkellmu bl-Ingliż ħafna barranin. Għax jiena il-Malti nħobbu. Anka jiena, imma mbagħad imma ħafna barranin, allura isek mingħajr ma tgħid bl-Ingliż nibda nitkellmu. Min hu Alla ħija għalik inti? Inti penġejtu. Mela rajt dawk il-ħafna kuluri u għamiltu bl-ismajli l-għala inti għamiltu hekk. Għax għamiltu ħafna kuluri, għax hu ħalaq id-dinja, allura hekk immaġinajtu b'ħafna kuluri. Rossi. Għandu daqna għax hekk kont qed nimmaġinah. Għandu dawl madwaru. Rossi, tkun sanejlek dak l-isfar. Dak għandu ċof, qed nara ċof jien, jew qed nara ħażin. Le, all right. Il-biċċa ta' fuq. All right, okay. Imma vera għamiltu sabiħ. Grazzi. Oh, xieħlew, kemm int brava. Vera u ħalaq kollox, ħalaq il-kuluri. U rrid ngħidilkom ħaġa wkoll. Ħaġa li ma ġiet ikkreata fid-dinja meta ħalaq id-dinja imma għamilha qabel kienu l-anġli u Alla. Le, Alla minn dejjem hemm kien, dak ma jistax joħloq lilu nnifsu minn dejjem hemm. U l-mużika għalhekk ix-xitan jobot ħafna bħalna worship leaders. Għax inti wkoll kont nagħlek bħala kantanta. U jobot ħafna il-mużika. Fil-fatt illum il-mużika, il-melodija qed tispiċċa. Jew inkella dak lajjat, jew ikollhom jew jużawha b'aġenda differenti. Eżatti. Ġifieri ara kemm jinqeda x-xitan imma aħna rridu irrid ikollna dan il-kontroll. U aħna weħidna maħniex kapaċi ta' għalhekk batilna l-Ispirtu Santu biex għax dak li għandna ġo fina
huwa aqwa minn dak li Li hemm hemm barra fid-dinja. li hemm fid-dinja li huwa x-xitan. Ara tasbu x-xitan qiegħed fl-infern, ix-xitan qiegħed bl-aġenti tiegħu, l-aġenti huma il-fallen angels, dawk li rribellaw ukoll qabel ma saret id-dinja. U rribellaw l-anġli li rribellaw dawk ukoll hemm minnhom li qegħdin l-infern għax l-infern għalihom kien mhux għalina. Imma aħna mbagħad imħabba l-gburija tagħna l-pride miflok qegħdinlu Adam qallu aħfrilna mulej mhux inti l-mara li batni u għadna nagħmlu sissa din inwaħlu fih. Iridu noqogħdu attenti. Mela, Joy, brava ta' dik l-ispjegazzjoni u iktar x'tagħmlu iktar hemmhekk aġili jkollkom videos u x'hekk. Ġieli naraw xi affarijiet fuq Alla jew xi DVD. Ukoll nitalmu ħafna affarijiet. Eħe, bħal xiex. Hemm xi lesson li tiftakar li oġbitek? Meta għamilna The Army of God. Dik laqtita li semmejnija u li bisna l-Pastor Vince bihom. Mela, hawnhekk għandna stampa. Dina konna morna parti mill-fellowship ġifiri meta naqdu x-xirka tal-qaddisin aħna fis-sens kif tajda l-Bibja. Konna ħadtom outing u kont ħadtom il-katakombi għaliex kienu jgħidu fil-bidu li kien hemm l-insara fil-bidu li kienu persegwitati, konversazzjoni tkompli anke mal-punt li kellek inti qabel. Kienu jmarru jinħbew paspeċi biex jagħtu qima l-hemmhekk. Daw kienu l-ewwel insara wara li San Pawl, wara li Pawlu ġie Malta u tal-bxara tajba, kienu jihbew hemmhekk għax kienu jihbew hemm, insomma, kien hemm historians li jgħidu li kien jiġri hekk. U ħadthom hemmhekk għax anke kif qatt inti biex huma xi kultant it-tfal japprezzaw ukoll il-heritage tagħhom minn fejn ġejjin ukoll. Għax aħna għandna l-libertà kollha li nqimu u fejn irridu fi xejn irridu. U dak iż-żmien l-istorja kienet ħafna aktar differenti. U ħadthom hemm kienu ħadu gost, damu jesploraw hemm ġew vera. Damu jduru. Tajjeb, għax interessanti ħafna. Għal bil-viżwali wkoll nitalmu aktar. U ma jkunu qegħdin jaħdu pjaċir fl-istessin jitalmu u jieħdu aktar mill-kelma talla. Hawnhekk il-birthdays. Min irrid iġib kejk u jaqsam magħna kollha insomma ma' tfal jieħdu pjaċir, jifirħu b'xulxejn. Bażikament f'kull birthday isna nagħmluha, għax issa saret trend. Dik kienet okkażjoni vera ħelwa, konna ġabna il-pets, minn kellu pets, ġibna insomma l-pets. Li għamilna konna għamilna l-lesson fuq Noah's Ark, fuq Noah, fuq l-Arka ta' Noah, u fuq il-creation ukoll, kif. U kullħat kull minn kellu l-annimali, jitkellem ftit dwar l-annimal, insomma fuq ismu, it-tfal l-oħra kellhom iċ-ċans imissu, jilabu magħhom, it-tfal iħobbuhom ħafna l-annimali, din intlaqtet tajjeb ħafna konna. Tajjeb, vera interessanti. Din meta ġewel kisret ida waħda mit-tfal kienet kisret ida u jien din naħad xanna mela premura kbira fit-tfal li jħobbu l-xulxin jieħdu ħsieb il-xulxin. Ġifieri mhux ġast niġu u għedin bil-qeda. Ġifiri, anka il-relazzjoni ta' bejnietom niprofaw ndakru relazzjoni healthy. U dik kienet kisret ida u bħala parti wara li kienu l-estew mill-lessin u dana konna ħriċtilhom il-gem markers għadu jipinġula biex ikolla rekordju fuq il-ġibs. Tajje. Nkomplu bil-ritratti, għanna iktar ritratti, naħseb daqshekk, tibżax, ma jimpurtax. Mela, kont qed tissemmi wkoll minn Ephesians. Hawnhekk ukoll sa jkollna dal-waqt ukoll Family Bible. Dina parti. Tista' tellaħħa Sur Direttur, Dina għedha number 4 infatti. Din hija waħda mill-prinċipji importanti meta tiġi biex tgħallem. Jiena jkun ma jien is-Sunday School teacher hemmhekk. L-iktar importanti il-fidi fiħdan il-familja. Ġifiri, mux fiħdan il-knis, mux fiħdan il-knisja biss. Il-knisja biss. Lew ma tibda il-fejdi mill-parents, mill-ġenituri. Tibda irdu jaraw kett taqra il-Bible, janka jekk
Jew Per titlob eżempju, jew flimkien. nitolbu flimkien, jew per eżempju anka kien qala xi ħaġa, it-tfal jiġu b'naqra problemi mill-iskola, jinqalaw affarijiet. U mhux l-iskola biss, anka huma jikbru, tara. Allora tgħid jekk inti tgħallimhom tihom parir mill-kelma, għalhekk hemm importanti li anke l-ġenituri jkunu jafu sew x'tajt il-kelma. Eżatti. Biex inti meta ħaddihom kif qed l-ewwel jekk ħaddihom l-ikel, tihom ikel tajjeb biex huma jikbru b'saħħithom. Eżatti. U dik hija xi ħaġa li nisqu fuqha. Infatti pereżempju parti mill-Bible meta nagħmel is-Sunday School għandi page fuq il-Facebook u nibatilhom eżempju l-iskrittura li nkun ħdimt fuqha biex huma jkunu jistgħu mbagħad jaqrawha wara bħala follow-up id-dar, anke jiddiskutu bejniethom. Dejja tajba din. Għax hekk jibqa' dej. Huma jisom dej internalize ngħidu dak li jkunu. Għax imbagħad jekk tkun niżlet ġo fik, imbagħad tibqa' anki jikbru jekk jiġu f'dak iż-żmien li jirribellaw u joħorġu minn imma hemm jibqa' ta' il-Bibja tgħidlek il-foundation hija importanti. Go and they will not depart from it. Eżatt. L-eruq hemmhekk jibqa'. Hawnhekk fil-fatt sa naraw minn Matthew 18. Di turik it-tfal kemm huma maħbubin fil-Bibja, kemm huma prezzjużi għal Alla, ħafna prezzjużi. Anka Ġesu meta kien qalulu kienu ġejjin it-tfal lej u ma ridux. Fis-sens biex ma jtelfuhx. Id-disċipli qalulhom jien Ġesu. Għallhom le ħallik ġibu maw. Għax għallhom jassa kemm ma tkunx bħalhom, s-seltna jata dawn ta' minnu tfal. Biex tara kemm importanti nkunu t-tfal x'jagħmlu, t-tfal umli, innoċenti. Malajr, jinsew malajr. Veru. Fis-sens jibqgħu jipprovaw qishom anke sitwazzjoni diffiċli jibqgħu jipprovaw dak li jkun jinħabbu miegħu jibqgħu. Eżatt. U dan li tallimhom ukoll. Anki aħna mhux it-tfal biss li aħna tfal tal-Alla. Eżatti. Aħna l-eredi tiegħu tal-Kingdom. U jiena ħossni kburija ngħidha, jgħidu li inti x'inti tifla tal-Alla. Dik ħossni kburija ġifieri u koll inti kifet għax bħalissa it-tfal ukoll jgħaddu minn ċertu u dil-ħaġa tgħinhom hemmhekk ukoll jaraw bħalna aħna l-kbar għalhekk imorru niltaqgħu aħna. Eżatti, barra li mmorru biex nisimgħu biex infaħru l-mulej flimkien għax dik nistgħu nagħmlu għad-dar. Imma nisimgħu il-kelma tal-Alla. Imma mbagħad ikollna ċertu dwejja minn xi ikunu għaddejjin. Għalhekk qiegħed il-fellowship u ħanitkellmu naqra fuq wara dawn ir-riklami. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba għal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-Verità Kristu nilqakom għat-tielet parti ta' dan il-programm malajr jgħaddi nsibu ħafna xi ngħidu. Qabel ir-riklami kont qed insemmi fuq kif nixxierku li għala mmorru u niltaqgħu maħutna fil-mulej. Ġifieri biex infaħru wkoll lill-Alla flimkien fi spirtu wieħed niklu mill-ħobs u l-imbit fejn hemmhekk inkunu qed inxandru minn meta Kristu miet sakemm jarġa' jiġi u mhux nikluh għax aħna maħniex kannibali, fil-fatt kellna
teaching fuq dan il-programm mill-pastor ukoll tiegħi, Pastor Vince. U mbagħad wara jkun hemm il-pretka li il-kelma talla minna minn dik irridu nieklu u biex tidħol ġewwa qalbna u fl-istess ħin daw it-tfal imorru għas-Sunday School. Hemmhekk ikunu qegħdin jagħmlu tfal l-istess ħaġa bħalma nkunu qegħdin nagħmlu aħna il-Kristjani l-insara il-kbar. Ġifieri hemmhekk ikunu anke jgħidu l-opinjoni tagħhom, jgħidu xi jħossu miex qegħdin jgħaddu u fl-istess ħin ikunu qegħdin jgħinu lil xulxin, jitgħallmu jgħinu l xulxin u jisimgħu. Jaraw anke il-ħaġa li ikunu it-tfal għaddejjin għax illum il-ġurnata il-ġenituri jagħmlu minn kollox, ituhom kollox li ma naqbilx magħha li tihom kollox għax tbatija hija importanti ħalli inti għal dak li sajjen għala tkun ippreparat, tkun iktar sod. Imma il-futur ma nafuħx. Imma aħna għalina l-kbar ukoll wara jkun hemm fellowship noqogħdu nitkellmu u tiskanta kulħadd jinduna per-każu jiena li dejjem nitħaq jekk ikolli xi ħaġa fil-isjen jgħidu li orrajt inti illum għax jindunaw li forsi ma jkunx qiegħda rari ta' nkun hekk għax wara li nkun smajt il-kelma talla jiena mbagħad narġa' nitla' l fuq u narġa' niġi soda. Imma jindunaw per-każu, allura hemmhekk tista' tafda n-nies li taf li inti mhumiex se jitqu bik għalkemm huma nies bħal ħadd ieħor jistgħu jiżbaljaw ukoll u jistgħu jidħu ukoll bik. Imma aħna bnedmin u l-importanti hija l-maħfra li aħna naħfru. Charlene, sa tgħidilna xi ħaġa mill-kelma talla li hija għadek ma sibtix ma importax, ma ġara xejn. Imma konna qegħdin nitkellmu, sis, konna qegħdin ngħidu kemm huma importanti it-tfal għal Alla. Fil-fatt Kristu wkoll jgħidilna biex ma ntuhomx skandli. Mela, għax jgħidilna aħjar tagħmlu mażra monkom, tagħmlu ġebla u tintefgħu dan jiġifieri fl-ilma. Tintefgħu fl-ilma. Kemm huma prezzjużi għalih. X'responsabilità għandu dak l-adult li jkollu x'jaqsam li jkun qed jaħdem ma' tfal. Eżatti. Anke aħna l-Knisja nagħmluha ġifieri mhix sempliċement għax niltaqgħu għalina xejn mhu xejn ta'. Imma pereżempju anke l-pastor jagħmel premura li jkun hemm qualified educator eżempju magħhom. Jew jekk le jkun almenu supervised dak il-qualified educator. Ġifieri almenu anke fejn tidħol il-liġi importanti għaliex tittara l-min ħatafda ma' tfal. Eżatti. X'inti tgħallimhom, x'inti tgħaddilhom. Eżatti, fil-fatt ikun hemm il-mara tal-pastor ukoll miegħek ukoll. U jkun hemm ukoll għax ikun hemm it-tfal żgħar, ikun hemm il-ġenituri tagħhom. Tfal iva għax mbagħad meta jkunu żgħar ħafna. X'imbagħad ġeneralment ikunu n-naħa ta' wara qisu play area, imma tfal iż-żgħar essaċ jisom anke jkollhom iċ-ċans il-parents jkun hemm fellowship qed jisimgħu l-kelma sa dan it-tant, imma l-aktar Sunday School jisni iktar nibdew mill-5 years il fuq fejn it-tfal ikollhom aktar ikunu aktar lesti. Ma ġieli wkoll tinvolvilhom fil-crafts u hekk. Hands-on it-tfal l-early years importanti ħafna. Iva, that's good. Jitalmu ħafna iktar, ġifieri anke fi żmien il-miliet. Aħna pereżempju it-tfal iż-żgħar għamilta bil-puppets. Bi-stick puppets, nurjhom minni Marija, minnu Ġesu, minnu da. U mbagħad wara li nagħmluhom istorja jien eżempju jagħmluha huma biex huma aktar jidħlu fiha, eżatti dak li daw l-affarijiet verament jidħlu ġo fihom. U jibqgħu jiftakruhom ta' daw l-affarijiet jagħmlu bidhom ġeneralment iwa. Fl-early years hija importanti immens. Il-multisensory approach importanti, ġifieri li jużaw is-sensi kollha bażikament, kemm jista' jkun mis-sensi. Jiena fi żmien tal-bidu wkoll kolli parti nagħmel xogħolok u kont nagħmilhom perkażu questionnaire u kont nagħmilhom ġifieri bħala quiz. Kienu kienu jieħdu ħafna pjaċir. Ma bqajtx inkompli nagħlem għax rid iktar niekol mill-kelma talla jien ħalli għax kont inħoss iktar fija li l-mulej jridni għal barra. U fil-fatt wasal dan il-programm ukoll ara l-mulej jekk inti tkun trid tagħmel xi ħaġa għalih minn hemm u minn hawn isiblek it-triq mhux għal biex ixxandallu biss, imma għal dak li huwa tajjeb għalik.
Veru xi kultant tkun diffiċli l-ħaġa ma meta nuru aħna il-fiduċja fih. Inkredibbli x'jagħmel magħna il-mulej. Ġifieri alla volja anke niġu ippersekwitati. Ġieli qedtilhom fuq dan is-suġġett persekuzzjoni. Noqgħod attenta kif titkellem ma' tfal fuq ċerti affarijiet, illa għax qas titbeżżagħhom. Iva U vera. jekk ċertu suġġett mhumiex lesti għalih. Għal xejn għax jidħol bħalma kont fi żmieni tal-imtiena nibża minn kollox. Jien nallimhom li Alla huwa l-imħabba u li Alla qiegħed hemm għalihom biex jiddefendihom għandu pjan tajjeb u sabiħ ħafna lihom. Ġifieri dik l-ewwel ħaġa li jridu jitalmu jien għalija. Meta nsemmilhom persekuzzjoni f'sens ta' li ħajsibu diffikultajiet f'ħajthom iva. Mhux illi nistigawhom aħna għax dik suffering hija parti mill-ħajja ta' kuljum. Ġifieri qisu aktar f'dak is-sens nitkellem fuqu. U per eżempju jiġuni huma ġieli qaluli anke t-tifla tiegħi stess l-iskola mhux persekuzzjoni ma' tfal li mdorrijin mod ieħor. Pa speċi li saqsu għalila u ġieli tgħidilhom aħna eżempju nagħmlu hekk minflok hekk, anke tqarbin tagħna differenti. Allora ġieli per eżempju tfehmhom. U ġiġi tgħidli ma' mammi eżempju merewni ta' qalu li mhux hekk u tfema li hemm min jagħmilha differenti, tfema għalfejn u raġuni l-valur ta' għalfejn nagħmlu aħna skont kif tajda l-kelma talla. Imma ma lqitx ħalqa spjegatilhom. Le. Qed tifhem ġifieri. Huwa sabiħ ukoll qed nara relazzjoni li ġiet tgħid lilek. Dik hija importanti ħalli minn dak li jkunu qegħdin jgħaddu huma l-iskola u fejn ikunu jgħidulkom ħalli inti, għax intom tridu tipproteġuhom u jekk ma tkunux tafu. Għalhekk ma tixtrabbihom fil-biża' u fil-fatt Alla jgħid min għandu l-Alla miegħu m'għandux mhux minn Alla. Imma hija fina ġifieri għalhekk irridu nagħlmuhom aħna minn xiex nistgħu ngħaddu. Għax-xogħolna bħala ġenituri tgħidlek il-bibja li niddixxiplinawhom, li ntuhom direzzjoni. Lix it-tfal mingħajr direzzjoni javveluk. Iva, u ġieli tihom id-direzzjoni u ġieli ma jobdux. Ġifieri, imma l-importanti aħna kif kont qed ngħid il-foundation qabel il-mod fuq xi ikunu. Fuq xi ħadd ibni. U importanti il-foundation tkun barra dik tal-soda li hija Kristu. Diki, għax huwa l-blata. Tana. U bħala ġenitur, inti insertajt il-mulej batlek, wieħed li huwa Kristjan kien ilu hemmhekk, u tqajt miegħu hemmhekk. Allura dik tgħin ħafna li tnejn tkunu eżatti. Għaliex at the end of the day, il-prijorità huwa Alla u l-familja. Ġifieri jekk ir-raġel ikun kontra ta' dak li tagħmel, ifixklek ftitu. That's good. Ir-relazzjoni importanti wara Alla għam ir-raġel tiegħi, ġifieri relazzjoni mal-raġel il-prijorità. Smajtu għadin wara Alla hemm ir-raġel tagħha. U mbagħad it-tfal għax ġieli nagħmlu dal-iżbal, aħna speċjalment il-ġenituri u speċjalment l-ommijiet, li it-tfal nippreferuhom veru jridu l-protezzjoni tagħna, imma l-ewwel għandu jiġi r-raġel min-naħa tal-mara u r-raġel min-naħa tiegħu l-ewwel għandha tiġi l-mara. U mbagħad it-tfal għax intom ir-raġel u l-mara huma ħaġa waħda. Jekk m'hemmx għaqda diffiċli ħafna biex it-tfal. U t-tfal jikbru u jtigru. U intom se tibqgħu flimkien, ġifieri dik hija dejjem fidej il-mulej, ġifieri huwa importanti ħafna li titkellmu jkun hemm id-dialogu għax dak jirrifletti wkoll fit-tfal. Issa għalija li t-tfal illum il-ġurnata jirribellaw iridu hekk u hekk u hekk jaraw minn ħadd ieħor. Ma l-valuri importanti. Il-valuri meta jarawhom xorta. Aħna fid-dinja, maħniex tad-dinja. Kif rajt fil-bidu. Iva. Ġifieri tkun saqajk mal-art, anke biex meta t-tfal. Tittallimhom kif qedlek l-ewwel tagħtihom għodda biex ikampaw fil-ħajja. Ċiri ma tistax tagħmilhom ġokku kun u tippretendi daw. Le. Li ħajħorġu fid-dinja ħajkunu b'saħħithom. Aħna
ma tkunx ma toħroġ mhux b'aggressjoni, imma li inti tkun assertiv ngħidu aħna, mhux passiv imma tkun attiv ħajtek li jiġi xi ħaġa inti mhux wiwa jew nibżaw, le, imma li we go forward buċna minn quddiem u naffaċċaw il-ħajja, ġifieri tfal jibdu jkunu jafu kif jinnavigaw l-ambjent ta' madwarhom ukoll. Eżatti. Kollhom ċertu resilience ngħidula. Eżatt. U llum tablets u affarijiet. Qegħdin jelliminaw id-dialogu li kien ikun hemm. Dawk huma għodda. Jiena nħobb nara hekk, kollox huwa għodda. Le, jiena għall-ara żmanna xi snin il-mobile nuża minflok il-computer. Skont kif iżżomm kuntatt ma' ċertu nies li pereżempju altrimenti ma tarhomx. It-tfal tista' tużhom turihom nużhom fis-Sunday school jiena d-teknoloġija. Nuri eżempju DVDs bl-istorja talla kif għax it-tfal huma aħna ħafna minna insomma mhux kulħadd li nitalmu b'mod viżiv insomma. Allura it-tfal iktar ħajinternalizzaw dak li jaraw. Imma mbagħad toqgħod attent mhux titfalhom nitfalhom DVD biex neħles minnhom pereżempju u ngħidu iwa llum DVD li jkun eżempju biex noħod easy eżempju tipprova tgħid dak li ħanażel il-materjal li ħanażel u l-materjal li ħajaraw it-tfal. Li jkun tajjeb għalihom. Sintendi. Kemm għall-uliedek u kemm għall-Sunday school ukoll. Sunday school ma tistax tgħid biex toħodha relax. Le, jiena Iva, naf. U ġieli għamiltilhom ukoll face painting. Face painting, fi żmien Halloween, eżempju, għax aħna ma nemnux ovvja bil-Halloween aħna nifirħu bil-ħajja. Eżatt. Mhux bil-mewt. Fi żmien Halloween darba għamilna in the shoes of. U sibna karattri differenti mill-Bibja. U kulħadd eżempju kellu ftit ta' homework żgħir mal-parent, parti minn family reading, li jaqraw ftit fuq il-karattru, jagħmlu 4 lines ta' x'ħajgħidu. Il-karattru ta' xiex ġifieri? Il-karattru mill-Bibja. Alright. Kienet x'kont inti? Tiftakar? Queen Sheba, kien hemm min kien Salamun, kien hemm min kien David Palareo, David iż-żgħar meta kien qatel il-ġgangolija. Kien hemm dal-karattri kollha. U ħdimna il-kostumi, insomma, bil-recycled material għamilnijom bil-kartun u hekk, insomma. U għamilna prezentazzjoni qudiem il-Knisja allura tfal talmu u fl-istess ħin qed jaqsmu il-kelma wkoll. Eżatti. Face painting anke fi żmien il-karnival, eżempju tfal jifirħu b'daw l-affarijiet. Ma dawk affarijiet ishom iktar entertaining, dejt wara eżempju xi lesson. Għaw Malta daħlet din tal-Halloween. Qed tidħol iwa. Ħafna li jiena kontra tagħha ħafna. Tispjegalhom xi tfisser, jiġifieri spjegajtilhom? Kif qedlek jien ma nifokax fuq x'tajt id-dinja, nifokax tajt fuq il-kelma. Id-dinja takes care of these things on its own. Għax it-tfal jiġu huma jgħidu lilek. Personalment jiena li naf fil-bażiku fuqha, imma jiġu t-tfal u jgħidulek huma biex tara kemm fil-verità ikunu qegħdin jieħdu din l-informazzjoni, ġifieri tfal. Għax illum il-ġurnata anke fl-iskejjel. Eżatt. Jiċċelebrawha. Eżatt, ma jiċċelebrawx fl-iskejjel hemm min jipprattika fis-sens għalihom hija trick or treat mi xejn li tilbes kostum. Ma smajta trick or treat. Trick or treat, li dik hija naf, ma hija verament tal-biża ngħid għalija fija innifisha għax inti ħatmur hemmhekk eżatt. Inti qed mutħabbat in-nies jekk inti min tista' tini ħelu jinħabbattilek. Barra minn Malta ġifieri diżastri jsiru ċertu nies jaħduha biċ-ċajt jaħsbu. Ma mhijiex ċajt bil-mod il-mod qiegħda tidħol. U rridu noqogħdu attenti għalhekk, allura rridu nippreparawhom. U ngħidulhom li dawn l-affarijiet mhux kif suppost, mhux kif irid il-mulej, vera tkun moda, tkun ċelebrazzjoni, ma ħadd ma jkun għalihom in-nies ikunu qegħdin jaħsbu li huma qegħdin ċelebrazzjoni ta' festa, imma ma jafux il-qofor u l-bażi tagħha xi darba tajtni għadejha semmejta din biex nagħmel programm fuqha din. X'jiena dejjem inħobb ngħid, mhux inħobb ngħid għax tajt il-kelma. Il-kelma tajt li aħna magħmulin minn 3 aspetti, mill-fiżiku,
Ir-ruħ li hija magħmula mill-ħsibijiet, l-emozzjonijiet u r-rieda u l-ispirtu. U l-ispirtu. Ma noħdux ħsieb waħda minn dawn it-tlieta. Hemm xi ħaġa tmur ħażin, ħajkun hemm żbilanċ fil-bniedem. Ġifieri jekk inti ġismek tieħu ħsieb u tikol sew tieħu ħsieb li tikol sew u iva. Ir-ruħ, l-emozzjonijiet, il-ħsibijiet, ir-rieda tieħu ħsiebhom ukoll. U l-ispirtu titimgħu bil-kelma tal-Alla. Hemm spiriti oħra. That's good. Ġifieri jista' Skont inti titimgħu. Eżatt. Sewa titimgħu l-ispiriti oħrajn. U jiena għalhekk għatlek meta nitkellmu fuq Halloween x'ngħidilhom, ħanifoka fuq it-tajjeb. Almenu nipprovaw dak hu l-punt li titmaħħom it-tajjeb. Ġifieri nallimhom how they overcome, xtejt il-Bibja fuq kif inti taffaċċja dawk il-problemi. M'hemmx għalfejn jiġi bniedem fuq hekk, nallimhom anke eżempju jiġi m'hemmx għalfejn naħduhom niskuntraw ruħna magħhom. Tallimhom bl-imħabba, tfehmhom bl-imħabba. M'hemmx għalfejn jiġġieldu ma' daw it-tfal li forsi għandhom idea differenti minn tagħhom. Eżatti, Mħabba u jaċċettaw u l-iktar importanti mhux li jkasbru l-ħaddieħor, jkunu jafu huma min huma, jitilgħu huma b'saħħithom fis-self-esteem u meta bniedem ikun b'saħħtu u tajjeb, m'hemmx għalfejn jkasbar il-ħaddieħor biex iħossu tajjeb hu. Forsi jgħin il-ħaddieħor li qiegħed dawn it-tieħidu jidlu ħanejnek. Eżatti. Dik hija Eżatti. xallimna Kristu fl-aħħar mill-aħħar. Għalhekk rid nagħmel dan il-programm jien, ħalli ngħin il-ħaddieħor u jgħaddi minn dan il-ferħ li għandna f'qalbna din il-paċi li ma tispiċċa qatt. Ħanaddu għar-riklami u naddu għall-aħħar wara għall-aħħar ta' dan il-programm. Il-verità tibqa' L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba għal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-Verità Kristu u wasalna l-aħħar parti ta' dan il-programm li konna qegħdin nitkellmu dwar is-Sunday School. X'jitalmu tfal waqt is-service fejn morru aħna u kemm jitalmu ħafna affarijiet u kemm vera xi kultant isiru aħjar minnha mbagħad. U dan bis-saħħa ta' nies bħalek. Iva, l-Ispirtu Santu naf, dejjem hekk ngħid għax anke jiena waqt dan il-programm. Jiena ngħidilhom fil-fatt hawnhekk qegħdin ikantaw daw it-tfal hawnhekk. Waqt ikantaw lil Mulej. Liema kanzunetta qed ikantaw tista' Arga di Zosim, iva. Imma rak ġoj xittija hemmhekk fin-nofs bil-vjola. Ara xieħlew jittista tollinna naqra s-sound dek. Ta' tfalli huma xewma ħelwin. Cantawa. Awesome. Awesome.
Mela, nirringrazzjaw id-direttur, hemmhekk nixtieq niskuża ruħi għax dan huwa mobile. Bil-mobile meħuġ il-video. Imma l-inqas qegħdin intom għalikom taraw viżwalment x'jitalmu daw it-tfal. U l-iktar ħaġa importanti hija Kristu. Diki. Alla f'ħajjithom u fil-fatt hemmhekk huma mhux kienu qegħdin jagħmlu show, kienu qegħdin jagħmlu show, imma għalmu lej. Qegħdin joħorġu t-talenti tagħhom, qegħdin jinvestu fit-talenti tagħhom ma raqduhomx. Apparti daw mhux sfinu kant biss ta' nagħmlu affarijiet oħra x'hemm minnu kapaċi f'affarijiet oħra għandna tifel minnhom. Vera bravu fl-istorja eżempju. Jiftakar dati, allura ġili nġibu ħdej eżempju u jaqsam ftit magħhom. Kien hemm tifel ieħor u dakinhar kien għamel PowerPoint. Iva, mela. Fuq it-Tri-Cities. Mela. U kien għamilha mbagħad u rejnija ġifieri. U ma qegħdin juru t-talenti tagħhom, però qed ibir kulħadd jiena dik dejjem ngħidilhom ukoll. Mhux li titbirek inti biss. Titbirek il-ħadd ieħor ukoll. Mela. When my cup overflows, dik hija hekk nallimhom nġibilhom paragun meta t-tazza tfur. X'jiġrila meta tfur? Jibqa' ħireġ l-ilma mingħajr ma trid, ndawarhom hekk ma' mejda, ngħidulhom ara jasal ħdejk eżempju, l-ilma x'infar wasal ħdejk mela milli għandi jiena tant mexa li jirnexxielek, tant għandi li nista' nagħti lilek. U hekk jagħmel il-mulejlin. Ma nistax inżomm kollox għalija. Eżatti, għax meta nagħtu u hekk jagħmel tina u jirdu prijana. Kemm kienet idea sabiħa di eżempju sabiħ da. Dik waħda mill-lessons kienet. Viva, u jibqa' għaddej allura il-barka tagħna. Mejda u ġibtilhom din l-iskrittura. U hekk jalla li qed isir b'dawn il-programmi, Sister Charlene ukoll li bħal din it-tazza li semmejt mimlija bl-ilma mfawra u tibqa' sejra, tibqa' tfur biex imbirku lil ħaddieħor u jitgawda ħaddieħor minn dan is-slim u l-paċi li għandna f'qalbna li hija Kristu stess, li din il-paċi ħadd u ħadd ma jkun jista' jħodilkom. Wasalna fit-tmien ta' dan il-programm, imma qabel xejn għandna wkoll skrittura. Mela. Deuteronomy. Deuteronomy malajr. 6. Mela, Deuteronomy 6, Deuteronomy hija fit-Testament il-qadim. Mela 6, kapitlu 6 xeket li, mela minn vers 7. Minn 6 sa 9. Mela, żomm f'qalbek, mela minn vers 6. Żomm f'qalbek dan il-kliem u dawn il-kmandamenti li qiegħed nagħtik illum dan Alla qed jitkellem. Tennihom lil uliedek u tkellem fuqhom meta tkun f'darek għal xi ġmiel u meta tkun miexi fit-triq u meta timtet u meta tqum torbothom sinjali ma' jdejk u ddendilhom bejn għajnejk u tiktibhom mal-ġnub tal-bibien u fuq il-bwiet tiegħek. Iva, għandi anke jkolli scriptures id-dar fejn noqgħod jien. Iva, ħalli inti tibqa' dejjem tarhom dawn u jibqgħu dejjem iktar f'qalbek. Wasalna fit-tmiem, ħanalqu b'kanzunetta ta' tifla verament żgħira, vuċi verament sabiħa, hija barranija, naħseb li ltqajtu magħha jekk tfittxu fuq YouTube, din it-tifla hija Claire u sa tkantalkom din il-kanzunetta sabiħa tagħha. There is peace in Christ when we learn of Him. Feel the love He felt for us when He bore our sins. Listen to His words, let them come alive. If we know Him as He is, there is peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, there is peace
is peace in Christ when we walk with Him through the streets of Galilee to Jerusalem. Mend the broken hearts, dry the tear-filled eyes. When we live the way He lived, there is peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, There is peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelter in the storms of life. when there's no peace on earth, There is peace in Christ. when there's no peace on earth, there is peace in Christ.